Quddiem l-imħallef Edwina Grima l-ġuri li għaddej kontra Jorgen Fenech kien ikkaratterizzat minn xhieda dettaljata dwar tfittxijiet li saru mill-Pulizija, analiżi forensika minn uffiċjal tal-Europol kif ukoll xhieda oħra li ingħatat bil-bibien magħluqa. L-uffiċjal tal-Pulizija Michel Camilleri spjegat kif fit-26 ta' Novembru tal-2019 f'nofs kriżi politika bla preċedent kienu marru jagħmlu search fil-villa ta' Keach Kembri f'Santa Maria Estate il-Mellieħa. Preżenti kien hemm Xkembri stess, l-eks mara tiegħu, wieħed minn uliedu u anke l-esponent tal-Labor Neville Gaffa. Ix-xogħol ikkonfermati li l-Assistent Kummissarju Keith Arno kien ta' istruzzjonijiet lill-uffiċjali biex jiġbru biss dawk l-oġġetti elettroniċi li kienu se jiġu indikati lilhom minn Keach Kembri. U matul il-kontroeżami mill-avukat Giannella De Marco, l-uffiċjal ammettiet li t-tiftix kien wieħed mhux tas-soltu u l-avukati ta' Xkembri kienu preżenti. Il-Pulizija waqt il-ġuri konfermaw illi ma elevawx żewġ mobile phones ta' Keach Kembri għaliex ma kinux indikati lilhom minn Xkembri. L-apparati li ttieħed kien jinkludi żewġ laptops ta' tfal, iPad minn fuq komodina, laptop Dell antik u tablet Asus illi ma kienx jaħdem mingħajr iċ-charger. Intant l-assistent reġistratur tal-qorti Stefania Calafato Testa xedet dwar pendrive encrypted illi waslet f'Malta fl-2021 minant prosekutur Taljan. U għal-mistoqsijiet ta' difiża inqara d-dokument fejn in-nota u traskrizzjoni bit-Taljan kienu jsemmu lin-negozjant Elix Azzopardi illi allegatament ħallas 35,000 euro permezz ta' Mario Fava biex jinbeda l-proċess sal-qtil ta' Defni Caruana Galizja u li allegatament tħallsu 4 miljuni oħra biex jitwettaq l-assassinju. Ismieħ sissa għadu ma stabilixxiex sa fejn din il-linja ġdida ta' intelligence ġiet investigata mill-Pulizija Maltija. Fl-istess ġuri rigward mobile instaff Porto Maso u li r-riżulta li kien irritornat għal factory settings, il-ġurati staqsew jekk hemmx teknoloġija li tista' tikkonferma jekk kienx hemm data fuqu qabel. Hawnhekk l-imħallef Grima intervjeniet u spjegat li l-qorti trid taħdem u timxi fuq il-provi li għandha f'idejha llum, filwaqt li l-espert ikkonferma li huwa possibbli li kien hemm data qabel iżda m'hemmx mod tekniku kif dan jiġi pruvat b'ċertezza. Il-qorti semet ukoll ix-xhieda tal-kap tas-Servizzi ta' Sigurtà ta' Malta l-MSS illi xed b'mod konfidenzjali wara bibien magħluqa. Il-ġuri issa mistenni jkompli it-tlieta filgħodu.